bħalissa il-bejħ tal-ħwienet mhux jeċċedi 30%. Sostna dan il-President tal-Kamra tal-SMEs Paula Bela waqt intervent permezz ta' Skype fil-programm Net Live. Ir-retail beda bil-mod ix-xogħol għadu kajman, ġifieri qed jirrapportawna li il-bejħ mhux qed jeċċedi qisu 30% medja, jiżdied kuljum, ovvjament għatem lin-nies biex qed toħroġ. Minkejja li l-kummerċ f'dawn it-tip ta' ħwienet għadu ma rrankax kif kien qabel, minn nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju kollox se jirritorna kważi għan-normal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ftuħ tal-attività kummerċjali. Dan il-fatt żgur se jgħin biex aktar nies joħorġu mid-dar u għalhekk is-settur tar-retail jibda jqum xi ftit aktar fuq saqajh. L-ikbar problema li għandhom tar-retail bħalissa, ovvjament il-beħ għadu mhux tajjeb, hija l-problema tal-kera. Ovvjament il-kera hija l-iktar ħaġa li il-kost li għandhom. L-unika ħaġa li bħalissa qed tgħin lill-imprenditori f'dan is-settur hija l-għajnuna supplementari, però dwar din il-miżura il-Gvern diġà stqar li m'għandux bir bla qiegħ. Il-Kamra tal-SMEs għamlet 15 proposta biex jiġi mejjun dan is-settur u l-ħlas tal-kera tibqa' l-ikbar problema. Għanet ngħidu jagħti inċentivi mela fejn għandu l-proprjetà tiegħu il-Gvern għandu l-possibilità li jista' jgħid isma' jiena dax-xarejn daw it-tlieta mhux se nżommilkom kera jew nkella jaqtalhom persentaġġ. Fejn hu l-privat qed ngħidu aqtalu l-15% tal-withholding tax. U mbagħad l-owner tas-siti privati jagħti ftit kontribuzzjoni hu. Jiena ngħid jekk inti għatalek 15% il-Gvern, forsi taqta' 15% oħrin. Allura tajtilhom 30%. Dik tgħallem ħafna. Apparti mill-ftuħ ta' nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju, fl-ewwel ta' Lulju se jiftaħ l-ajruport ta' Malta għal 19 il-destinazzjoni. Il-Kamra tal-SMEs qed tispera li dan ukoll jgħin biex il-ħwienet jibdew iqumu fuq saqajhom.